Kapitlu 8. Ir-reliġjonijiet tas-servizz tal-fraternità, l-għeluq ta' din l-enċiklika tant sabiħa. Fit-8 kapitlu, il-Papa jitkellem minn reliġjonijiet differenti u kif dawn jistgħu waslu biex tiżdied il-fratellanza fost il-bnedmin. Huwa jappella għal valuri fundamentali li jinsabu f'kull reliġjoni, ewlieni minnhom il-valur tal-paċi. Il-Papa jgħid li l-kapijiet reliġjużi huma msejħa biex ikunu nies ta' dialogu, biex jikkooperaw ħalli jibnu l-paċi. Ir-rwol tagħhom m'għandux ikun sempliċement ta' intermedjarji dawk li jwasslu messaġġ bejn il-partijiet, rwol sempliċement ta' messaġġiera, imma għandhom ikunu medjaturi awtentiċi. Jiġifieri jkunu persuni li jieħdu parti attiva fid-dialogu li l-għana ħar tiegħu għandu jkun li jwassal għal paċi. Punt interessanti li jagħmel il-Papa f'dan il-kapitlu huwa dwar ir-rwol tal-Knisja fil-ħajja pubblika. Ħafna drabi aħna anki lokalment nikkritikaw il-Knisja, issa l-Knisja ma tistax tieħu sehem fil-ħajja pubblika. Imma Franġisku jgħidilna li l-Knisja trid tinvolvi ruħha biex ittejjeb is-soċjetà. Huwa jgħid u jiċċara kif il-qassisin m'għandhomx jinvolvu ruħhom fil-politika tal-partiti, imma l-Knisja lanqas trid tirrinunzja id-dimensjoni politika tal-ħajja. Dan jinvolvi attenzjoni kontinwa għal ġid komuni u tħassib ġenwin għall-iżvilupp uman b'mod integrali. F'dan il-kuntest hu jgħid li r-reliġjonijiet ma jistgħu waslu qatt tal-gwerra, mibeda, ostilità, estremiżmu jew kwalunkwe forma ta' vjolenza. Għalhekk ir-reliġjonijiet ma jridu qatt jitħallew li jiġu mmanipulati mill-politika. Il-Papa jagħlaq l-enċiklika tiegħu b'appell għal paċi, ġustizzja u fraternità li kien għamel flimkien mal-Imam Ahmad al-Tajjeb, fejn jappella għall-adozzjoni ta' kultura ta' dialogu, kooperazzjoni u ftehim reċiproku. U jgħid kif kien ispirat minn San Franġisk biex jikteb din l-enċiklika, imma wkoll minn nies oħra li mhumiex Kattoliċi bħal Martin Luther King, Desmond Tutu, Mahatma Gandhi u oħrajn li hu jsejħilhom aħwa. Imma jsemmi b'mod speċjali lill-Beatu Charles de Foucault li fil-qiegħ tad-deżert Afrikan identifika ruħu kompletament għal fora. Fis-silenzju kien eżempju ċar ta' kif tista' tinħoloq il-fraternità bejn kulturi differenti. U jagħlaq l-enċiklika b'żewġ talbiet, talba lil-ħallieq u talba ekumenika. Fit-talba lil-ħallieq u jitlob lill-Alla biex isawwaq f'qalbna spiritu ta' fraternità li jġenna naspiraw għad-dialogu, ġustizzja u paċi. U jawgura li qalbna tkun miftuħa għal kulħadd, ikun tal-liema nazzjonalità jkun, u li jirnexxielna narfu it-tjubija u sbuħija li tinsab f'kull wieħed u waħda minnha. Fit-talba ekumenika, il-Papa jitlob biex aħna l-Kristjani ngħixu l-Vanġelu u narfu l-Kristu f'kulħadd mingħajr distinzjoni. Narfuh mislub fid-tbatija ta' min huwa abbandonat u minsi f'din id-dinja. Imma narfuh ukoll irxu xtat f'kull bniedem li jirnexxielu jerġa' jibda mill-ġdid. Franġisku jitlob biex l-Ispirtu Santu idawwalna ħalli narfu sbuħija fil-persuni kollha ta' madwarna u li kulħadd huwa importanti u neċessarju. Fl-aħħar nett għandna lkoll uċuħ differenti tal-istess umanità li Alla tant iħobb. Żgur li din l-enċiklika ma tistax tgħaddi minn fuqna, qisu qatt ma kien xejn.
Għaliex? Għax din l-enċiklika huwa appell inqanqal u konkret biex verament inkunu dik li Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu il-melħ tal-art li jġib bidla fis-soċjetà ta' madwarna. U għalhekk verament nistgħu ngħidu li din l-enċiklika hija r-regal tal-Ispirtu Qaddis għal żminijiet.